Dan il-programm imwassal lilek bix-xewqa t-tajba ta' Pampers. Pemex, distributuri ta' Milupa, Bebelak, Aptamil u Palmers. Cherubino Limited, distributuri ta' Nuk u Mustela. BioBalance. Plasmon. SMA Progress Kids. U Parentopedia. Tajba nilqakom għall-aħħar programm ta' minn dawn id-disa' xhur li jenna dejjem bil-programm Dak Li Jghodd. Mill-bidu nirringrazzjakom tal-li dejjem segwejtu dan il-programm, tal-li dejjem żammejtu kuntatt sħiħ magħna, battunna anke links illi aħna sibniehom utli biex intellgħu programm bħal dan. Il-kuntatt huwa sabiħ wisq bejn il-ġenituri, bejn nies li jrabbu nanniet, tzijiet, u dik hija l-isba' ħaġa li tagħmel dan il-programm. Ta' dan nixtieq nirringrazzjakom minn qalbi. U fil-fatt nistgħu inkom biex taraw dan l-aħħar programm, bħal dejjem ngħidilkom li tixtu lis-sajf nibqgħu nżommu kuntatt flimkien. Anke intom tissuġġerixxu x'tixtiequ taraw anke jekk il-bambinijiet f'Ottubru nerġgħu nibdew dan il-programm u tkunu tistgħu tissuġġerixxu x'tixtiequ taraw iktar. Dejjem ovvjament jibqgħu fuq twelid u trobbija u dejjem nilqgħu familji ġodda magħna, jiġri ħanibqgħu nibqgħu niffukaw fuq dan is-suġġett. Diġà għandna affarijiet ippjanati tal-Ottubru, affarijiet żbieħ li ħadd piċir bihom. Imma billi tisma' parir jew tnejn, ħafna affarijiet tajbin tkun qed tagħmel għax tkun qed tkabbar l-interess ovvjament ta' dawk kollha illi segwu dan il-programm. Nibda mal-ewwel mistinna tagħna illi hija Susan illi kienet magħna wkoll f'programmi oħra. Grazzi talli ġejt. Susan, kif inti? Mhux ħażin, ma ngorrux. Tajjeb ħafna. Illum fil-fatt aħna diġà Susan bdiet tagħtina pariri fuq x'tieħu miegħek meta jkun ħajkollok tarbija l-isptar tkellimna anke fuq affarijiet tal-ikel. Illum ser nitkellmu fuq il meta tiġi biex tmur minn post tal-ieħor bit-tarbija tiegħek. Li hija wkoll waħda mill-iktar affarijiet importanti is-safety tat-tarbija. Is-safety tat-tarbija. Daqsekku. Mela nibdew kler meta għandi twelet tat-tarbija. Mill-isptar toħroġ bil-car seat. Eżatt. Issa l-car seat huwa eżaj li għandna. Hawnhekk kara nistgħu x'inġibu hawn isfel qed naraw hawn. Basikament tibda bil-car seat. Issa dak importanti qabel fi żmieni kienu joħorġu fl-idej. Illum m'għadix hekk, illum titħorġu fil-car seat. Illum fil-car seat biex nibdew hekk huwa iktar safe. Barra minn hekk fil-karozza tittorbtu l-baby, mela ma jtiżwel. Minn ġol isptar toħroġ bih u torbot il-tarbija mal-ewwel. Daqsekku, importanti ħafna u tagħmlu x'żball li għamiltina u ġieli għamlu ħadd ieħor li jitalina rasek tajt ara ħanpoġġi ħnaqra fuq il-car seat kemm imur inġib xi ħaġa. Għax sekonda kull ma' sekonda u jalljena u kler. Ġifieri tagħmlu wiex, ħudu paċenzja anke jekk ħadħalluh sekonda u ħajkolkom terġa' taqlaw. Orbtu, naf x'qed ngħid. Orbtu, orbtu. Għax żball li jsir u manma. Dak it-tip ta' car seat kler jiservi qisu around roughly 11-il xahar. Ok. U mbagħad jgħidu neqilbu l-car seat. Proset. Neqilbu l-car seat għandna dan il-car seat hawnhekk. Ok. Mela, dan għalkemm taraħ pediet u b'ħafna affarijiet u issa bdejna s-sajf ġunju qegħdin hekk il-bambin irid. Bażikament dak huwa magħmul minn bambu. Iġir bażikament vera cool ħafna. Iżhom sħanat. X'kif taraħ tajt l-alluda fis-sajf tagħna, le dak huwa cool ħafna. Huwa magħmul mill-bambu. Proset. Huwa tajjeb minn ta' twelid ukoll. Però ovvjament iktar komdu li ġor il-handle one. Imma jekk tajt isma' pereżempju jingħajr raġel għandu karozz oħra. Mhix wert ittix iżewġ car seats miżżal li ħajoħroġ minnhom u tinejjer ħareġ mit-tnej li huma. Mela might as well you go for something like this. Proset, u dak ħajibqa' jservih? Dak ibqa' jservik sa 18-il kilo. Ok. Roughly again sa 4 snin. Alright, alright, tajjeb ħafna. Issa, dat tip ta' car seats hemm varjetà. Hemm bħalhom ukoll jkunu inqas pedied. Issa, dat tip ta' car seat li għandu tajjeb idur 360 degrees. Iġifier jekk inti persuna li tbagħti b'darek, flok poġġejt it-tarbija, tħallġu l-karozza. Hekk il-baby iddawru lejk, poġġejt it-tarbija, filta u dawrita. Jekk waqaft pereżempju waqaf xi nafan tal-ħaxix xi ħaġa żgħira u hemm xi ħadd fil-karozza dejjem. Iddawru lejh. Iddawru lejh. Proset, mill-aħħar kemm idea tajba.
U importanti li dejjem noqogħdu attenti għas-size, għall-headress li jkun protetti. X'inhu ma l-affarijiet li għandhom fiċċu ma dan ix-xogħol? Tara klera hawnhekk għandu l-headress miegħu, għandek cushioning hawnhekk. Bażikament toqgħod attenta fuq il-cushioning u r-ras kif tpoġġi r-ras tat-tarbija. Anke hu ħafna jkollhom dawn l-straps mal-karsis ħafna drabi jiġu magħhom. Ħafna drabi n-nies ipoġġuhom just hawnhekk jisu seat belt biss, mhuwiex il-fatt, trid tittellaħħom iktar il fuq lejlon biex inti meta għamilthom hawnhekk il-bejba tisarra għonqu. U rasu mhux wara ftit liraqat blum inżilna l-isfel. Tajba, dawn huma kara bħal daw qed ngħidu aħna. Tajjeb, proset. Kif qed nitkellmu fuq l-istess fuq ir-ras, klier, hemm xi ħaġa hekk ukoll. Hija tajba. Ohej. Minn zero sa sentej. Minn dawn l-ispoġġi bħal tal-ajruplan ngħidilhom jien. Spoġġi l-hom barasom hekk. Biex hu bażikament rasu ma jniżilix. Ma jniżilix l-isfel, proset, tajjeb ħafna. Dawk għal ġol l-car seat. Issa meta niġu għall-car seat liħor. Tat-tar, dak bażikament qiegħed minn 9 kilos sa 36 kilos. All right. Ġifieri bqa' tiera. Okay. Però dak ma jimtgħix, Claire. Ġifieri mhux bħal meta tlek dan minn zero. Tniżlu. Ma jimtgħix dak, għalhekk hija minn 9 kilos għax ikunu tfal ikbar. Dak it-tip ta' car seat jibqa' jservi. Eventually wkoll dak it-tip ta' car seat jiġi booster seat. Proset, proset. Għalkemm huma tagħmel booster seat sal-jom ukoll. U sakemm tissuġġerixxi li jibqgħu jintużaw daw età? Mela, hawn Malta għadha mhix fir-regola, però jiena nħodd tifla tiegħi jmorru l-Ingilterra għandha 10 snin u dejjem marbuta fil-booster seat. Proset, proset. L-ewwel netta anke sibet wara se tpoġġi fuq il-booster seat, it-tifla sibet ma tiġix monqa, tiġi aktar l-isfel. Alla mhux anke jekk forsi lars qatt kellek accident is-sibelt kważi għamilek il-linja fuq onqa. Għandna l-pusher ukoll. Issa, dawk it-tip ta' pusher kleru ukoll jintużaw minn newborn. Alright. Li għandu tajjeb jekk qed innota ġol pusher għandu reducer ukoll. Biex il-baby iżom ir-ras ukoll. Għandu tinda kbira ħabba x-xemx, issa hawn minn jellek isma' jiena kelli pusher ieħor tal-tarbija l-oħra, it-tinda ma kinux jiġu dak iż-żmien jinżlu daqshekk. Illum il-ġurnata għaw tinet separati. UV protection ta' 50 plus u tniżilha kemm trid. U l-arja għaddejja. Għax hawn minn jgħidlek isma' poġġi xugaman tagħtilu x-xemx, le għax tagħmilha sawna. Mentri dak bażikament hija l-qiegħa tapposta biex l-arja dejjem għaddejja. Proset ħafna. Kif niġu għall-karozzi, kler nitkellmu fuq dejjem bil-car seats, hemm sunshades biex tagħti x-xemx. Ovvjament għandek karozzi differenti. Skont jekk hux bojger xi ħobbu tfal illum il-ġurnata. Imma tajjeb għax tifrankalhom. Tifrankalhom ix-xemx. Proset. Tajba wkoll hemm il-baby on board, Claire, ħalli nuruhom li hemm baby on board. Eżatt. Hemm differenzi. Għandek ta' karozzi differenti, dik ħelwa ħafna Claire jekk iddawwera minnha għandek baby on board. Kif kiber naqra oħra ddawwera u tiġi child on board. Proset. Tajjeb ħafna u hemm tal-karozzi wkoll ara jekk tridu. Ara. Hemm tal-karozzi. Issa mbagħad hawnhekk għandna l-carriers, Claire. Okej. Il-carriers jintużaw minn newborn again skont li ma ditta tagħżel. Issa hemm carriers oħra li qed jiġu sa 15 kilos li jiġi hipster type, Claire. Hipster type x'inhu? Jiġifieri, mela inti għandek it-tarbija tista' tagħmilha tħares lejk. Allura l-istampa hawnhekk kara. Ara. Tista' tħares lejk it-tarbija, tista' tħares il-barra, tista' tagħmilha wara darek. Issa meta jkollhom dawk is-sena u nofs, madux li joqogħdu għall-carrier miegħek u jiddejjaq bażikament. Mela għandek il-hipster li inti bażikament qed il-bejbet tagħmlu mal-ġim li aħna nżommu tarbija hekk. Però din qed ngħidu ara. Eżatt, u inti ma ddawwarx is-sinsa ta' darek, Claire, tibqa' dritta u kemm tissapportjah minn idejk biss. Ih, kemm tajjeb, proset. Da jintużaw ħafna, ħna dejjem nippromovu ħafna li żom it-tarbija viċin tiegħek, jiġifieri nistgħu nagħmluha wkoll. Issa qegħdin f'Ġunju, Claire, sħana jekk il-bambin dik, fan, bażikament kemm tixelu, jiklippja ma' kullum kien ġifieri ma' l-pusher u t-safe, jekk iddaħħal idejk li soft, qas inħass li waqqaftu. Mhux ħajweġġa l-baby ara. Rajt. Tista' mill-lonka mal-. Tista' tagħmilha mal-pusher, mal-karsit, mal-playpen, anywhere. Waj, ma' għata ma' nirriħ, ta'. Proset. Kemmi tajba. Issa, fil-karozza, kler, jekk għanna rajt ma' nix vjaċ twal, imma nagħmlu mod qegħdin fejn il-baħar u għajja l-baby, u mort x'imkien. Mela għandu kuxin. U hekk għandek il-kuxin normali. Di tip ta' kuxin, u mbagħad eventually tiftaħha u tista' tattih jekk raqgħet u tiġi blanket.
kemm inħobbhom do sorpriżi li tiġi bisej bdejjer u tinbidel f'dik. Ma tiġi blanket. Proset. Għandek kuxin u blanket. Anke jekk insifju, per eżempju, naħdu għamana x'imkien. Tista' tagħtih u tista' tuża bħala. Rajt. Ih, kemm tiżbarazza malajr ara. U ġibha kuxin. Dejma affarijiet differenti. Għall-ħajja tal-lum. Le, tliftom kleri l-ħajja. Kollox tlift, kemm kienet faċli, kemm mi faċli iktar issa. Proset, Suzy, vera tfeċir, u nixtieq ningrazzja lilek ukoll tal-li joġbok tiġi f'dan il-programm. Grazzi lilek. Tal-parini tajbin li tajtna. Suzy, ukoll dejjem kellha following tajjeb anke wara l kull programm, ġiri tibqgħu tdejqu xi batunna messaġġi u ngħidulkom pariri tkun tista' tikom Suzy fil-fatt inqabduha magħkom diritt. Grazzi, grazie mille, Claire. Ħanifu għal-waqfa żgħira u mbagħad għandna il-Mr. Mark Sand fil-fatt li kien protagonist sew f'dawn id-disa' xhur. Għal min ma segwiex ħannurukom ukoll il-firmat ta' ċesarja fejn segwejna lir-Rose, morna Vista magħha u mbagħad rajna ċesarja u ħanaraw flimkien fil-fatt niddiskutu ma' Dr. Sand tibqgħu magħna. Lita ta' orata, broccoli u semolina. Għandek bżonn 9 żvażet orata kom patate, biċċtejn broccoli u marfa semolina di grano. Aħsel u qatta l-broccoli u għalli sakemm isiru sew. Itħan il-broccoli u żid żvażet orata kom patate flimkien mal-bqija tal-ilma li għallejt il-broccoli fih. Żid il-konsistenza ta' taħlita billi trox marfa semolina di grano sakemm it-taħlita titħallat sew. Il-ħut mhuwiex rakkomandat bħala l-ewwel li kelli tagħti, għalhekk din ir-riċetta hija għall-tfal li diġà għaddew minn fażi tal-ħaxix biss. Three absorbing channels that distribute wetness evenly for less wet bulk in the morning. So you'll wonder where all the pee went. Our researchers have developed Optimal 3 Pro Nutra Plus to contribute to a healthy immune system and support brain development. To help your child to build his future. Optimal 3 Pro Nutra Plus. Your child's future starts today. I'm so in love with you. And I haven't even met you yet. As my love grows, I get really concerned about stretch marks. That's why I've always trusted Palmer's Cocoa Butter Formula. It's made with natural ingredients, and that's important to me. You know what else is important? Results. With Palmer's, skin elasticity improved in 97% of women tested. And that's amazing. Palmer's Cocoa Butter Formula for stretch marks. I'm Jennifer Love Hewitt, and I love my Palmer's belly. Edin ma' Chantel minn Kerubino li mbittid li fil-fatt ħanitkellmu fuq il-hip organic food li huwa ikel organiku għatra bitana. Eżatt. Għaw range differenti, Chantel, tista' tfehmna daqsxejn? Mela l-hip hija range ta' ikel u frott kollox organic, ma fihomx additives, ma fihomx added sugars, just iż-żokkor li għandhom huwa tal-frott tagħhom. Jiġifieri m'hemmx affarijiet miżjudin. Mela fir-range tal-hip għandna l-pouches. Alright, dawn li qed naraw hawnhekk. Eżatt, hemm differenti jibdew minn l-età ta' 4 months, 6 months u 7 months, hemm kemm savory u hemm kemm frott ukoll. U ma komdi ħafna biex jaħduhom anke bħal day care jew play school jew anke l-iskola kindergarten u affarijiet hekk huma komdi għax anke llum meta tkun barra komdu li tagħtih il-baby tagħha għax l'għandek bżonn kuċċarina ġifieri ma titġor xi extra. Kemm jixolbuh dirett. Iva, kemm jieħduh dirett. Hemm minnhom anke li huma gluten free u li huma lactose free wkoll. Ġifieri għal dawk it-tfal li huma naqra iktar sensittivi minn oħrajn, hemm ikel ta' posta lihom. Tajjeb ħafna. U mbagħad għandna daw. Għandna daw kiva Claire hemmhekk hemm il-puddings huma pot. U ma tip ta' dessert li għanna natu tfal ta' għanna flok natu għom il-ħellu u xnafjen l-insibu fissu, għax għuma koll organic, manka bieċet tal-frott imqattajn, għal min għandu minn sebi ma' għarri Eżat, mek għandek il-baby rice, dak iġi mħallad bil-ħalib,
għal-tfal ta' formanz il-fuq, kif ukoll hemm il-banana and peach breakfast biex joħduh bħala breakfast għal turhom mal-ħalib minn formanz il-fuq. Imbagħad hawn il-jars in-normali. Hemm il-jars, hemm il-jars l-istess minn 4 months, 6 months, 7 months tibqgħu tilgħin sa 10 months. L-istess hemm il-gluten free, hemm il-lactose free u hemm range kollha ta' deserti u anke savory bħala jars. Ikel ġenwin illi hom għandha moħħha misrihom u missier għandhom moħħha misrih li qed jagħtu l-ittrabi tagħhom. Għall-aktar informazzjoni kull ma tridu tagħmlu iċċemplu Kerubino Limited u tistaqsu għal dan il-Hip Organic Food. The joys of life. The simple moments you enjoy with your little ones. Peek-a-boo! Make the most of them. Mother Care. With you every step of the way. And here. Plasmon. Over 100 years of goodness. New Bebelac Tree, Prisinutri, enriches the nutrition of toddlers. Fil-fad diċen il-qabbi pieċi l-Mr. Mark Sant, grazzi ħafna tal-ħoġbok tiġi. Naf li inti nidem bizi ħafna, imma napprezza li sibt il-ħin biex ġejt għal dan il-programm, għal ħar program biex nalqu dawn id-disa xhur. Fiċ li tajdlek li għalilek. Eh, rajċ. Tara, thank you, lejma fil-verità xtaqtek li tiġi għalix. Din is-sensiela kienet sabba ħafna li segwejna bis-saħħa tiegħek ukoll lil-Rose. Dak il-filmat ta' Cesarja ntlaqa b'mod sabiħ ħafna, ovvjament għax aħna ddiskutejna anke it-twelid normali, imma għal raġunijiet din id-darba ma rnex ilix inżibi xi ħadd li Leslie jiffilmja it-twelid normali li aħna nitkellmu ħafna dwar ukoll, imma rnex inna niffilmjaw iċ-ċesarja u kien ħafna kummenti ta' nies li ħadu pjaċir jaraw il-filmat, reġgħu iżhom mexu. Jiena naħseb li kienet fil-fatt idea tajba li ikonna filmat anke ta' Cesarja x'ħafna drabi. Għavolli f-soċieta moderna, iċ-ċesarja għata għanda dik it-tikketta li jisa mara marnexxi lix fil-kompjuta tagħha, meta fil-fatt mu vera xejn. Sagrifiċċju minnha tal-mara wkoll li tkun għamlet għal-twelid mingħajr problemi tat-tarbija tagħha f'ħafna drabi. Daqshekk u ħafna minnhom kienu għakkaddew il-bejt su hekk, jiġifieri mbagħad tiġi ċesarja ma issa ħanerġgħu naraw flimkien il-benefiċċju ta' dawk kollha li talbuna. Ħanibda mill-bidu, ħanibda għandi ċertu mistoqsijiet li nixtieq nsaqsik, mistoqsijiet li diskutejt man-nies li jsegwu dan il-programm. Xi ħaġa li batuli ħafna għalkemm dan huwa programm u nieħu pjaċir ħafna kemm dan huwa programm fuq twelid u trobbija u hekk jibatuli ħafna nies li qed isibu diffikultà biex ikollhom it-tarbija. Ħanibdew mill-bidu. Meta huwa ż-żmien illi jkun għadda biżej żmien biex tgħid tisma' it's ringing a bell biex jiena mur għand gajni? Minar ma t-prova t-fall, ġvet najdu, jow t-kun jett t-prova. Mela, il-fertilità fil-mara mhuwiex daqshekk awtomatiku għas kemm nies jaħsbu. U ċansis li koppja li l-mara titqal huwa 1/3 per cycle. Ġi mara minn kull tlieta toħroġ pregnant kull xahar. Dak ifisser li jekk tieħu 10 koppji li għandhom kollox perfett,
minn dawk l-10 wara sena jippruvaw, tnej kun għadhom ma ħarġux pregnant, u hija kompletament normali. Ok. Tajjeb. Ġu aħna bħala regola ma nissuġġerux illi mara għandha idoq ilha xi alarm bell li għandha bżonn tinvestiga qabel ma tkun ilha sena tipprova. Hemm ċertu eċċezzjonijiet. Jekk mara qed tavvanza fl-età, mela l-oq ma tħallix sena. U tiġi tkellimna. Meta tavvanza l-età x'inhi l-età tiegħi? Issa. Ma nagħtux polemika. 40. Mara l-fertilità tagħha tibda sejra lura minn 30 sena. Issa m'hemmx panic. Okay. Meta ngħidu tibda sejra lura, tibda sejra lura b'mod gradwali ħafna ta' 30 sena. Però wara 36 sena il-decline, il-mod kif tibda tonqos jiżdied ħafna. U hemm xi ngħidu wara 40 sena ħafna ħafna. Ġifieri dawk illi qed jibdew jippruvaw għat-tfal wara l-età ta' 36 sena ta' min jiċċekkjaw qabel ma tkun għaddit sena li jippruvaw. Ma jfissirx illi daw ħantu xi trattamenti mill-bidu, imma l-inqas fejn jekk hemm xi ħaġa ovvja li mhix li mhix f'posta, tajb tinduna biha kmini ħal ma jkunx hemm ħela ta' ħin. Tajjeb ħafna, ġifieri importanti li tmur għand it-tabib u tiċċekkja. Issa, inti nagħtu raġuni tal-fejn mara ma tinqabax tilha, ma din xi ħaġa li n-nies huma concerned fuqha il-moħħ. Jagħmel differenza jew le? It-tensjoni, l-istress li tittinqabad ilha. Jiena konvint illi tagħmel għalkemm m'hemm l-ebda studji illi urewha. Però dawn l-istudji ma studji diffiċli biex inti jirnexxilek tidentifika, you know, koż ma xinu jiġri. Però nafu, per eżempju, illi stress in ġenerali jaffettwa ċiklu tal-mara. Jekk tieħu, per eżempju, tfajliet l-università, li ħajġuhom l-eżamijiet. U jkollok tistudja l-pattern tas-cycle tagħhom, tinduna li ħafna minn dawk it-tfajliet bl-istress tal-eżamijiet jispiċċaw jaqbżu xi period li mmulaw. Dak ifisser illi f'dawk iċ-ċikli ma jkunux ovulaw u jitħawat il-period. Ma bl-istess mod kif stress relatat ma l-istudju jista' jaffettwa għalek il-period tiegħek, jiena konvintissimu illi stress illi mara li qed tipprova tfal mhux jirnexxila ħaj affettwa wkoll. Ħafna drabi din tkun perċezzjoni tal-mara li mhux jirnexxila għax tiddeċiedi li għax pjanat li jkollha baby li tibda tipprova f'Ġunju u f'Lulju ħad tkun pregnant u ma jirnexxilix, tiddeċiedi li hemm problema. U dak jibda mbagħad ċar wieħed wara li jħor dejjem jakkuma l-aktar. L-istress fuq ir-raġel tagħmel differenza? Insomma, mhux daqshekk. Ma tagħmilx. Ma tagħmilx veri. Mhux partikolari. Nistgħu l-benefiċċji ta' dawk li ħajbdew familja u għandhom l-interess. Mela, jekk kien diffiċli biex inqbad pregnant u ħadd tmur għand it-tabib, x'jiġri minn hemm imbagħad? Mela, l-ewwel ħaġa ta' min wieħed jinforma ruħu qabel jibda jipprova. Għax hekk inti għandek il-lussu li ħadd ippjana pregnancy tiegħek, mela jgħan għamlu għaf laħjar ambitu possibili. Ġifiri, jekk inti tpejjeb, ovvjament, jgħaf, jekk inti importanti li mara tiħu l-folic acid, hija vitamina sempliċi ħafna li però tnaqqas ir-riskju ta' problemi serja fl-iżvilupp ta' sinsa tal-dar tal-baby. U rridu niftakru illi meta mara tintebaħ li tqila, il-baby kun ilu jiżviluppa ġa ġimgħtej. Ġifiri, ħafna mill-affarijiet importanti jkun ġabdew. U għalhekk il-folic acid hija xi ħaġa hija mediċina li mara għandha tibda qabel ma tkun pregnant. It-tilqim. Importanti li mara tkun ħadet it-tilqim tar-rubella u dawk li maħarġux iċ-chicken pox ikunu ħadu t-tilqim tal-chicken pox. Għax jekk tabdek waqt il-pregnancy għandha konsegwenzi seri. Mela jekk inti għandek il-lussu li qed tippjana, tajjeb li tiċċekil daw l-affarijiet qegħdin f'postom. Ħalli nevitaw dak tip ta' problemi. Mbagħad ovvjament healthier lifestyle. Però ma nagħmilx ħafna fass fuq għad il-biċċa. Għax jekk koppja tibdel ħafna mill-pattern tagħha ta' kuljum għax qed tipprova l-baby, issir fissazzjoni li ġib l-istress magħha. Tajjeb, ġifieri koppja tiġi tgħidli aħna qed nippruvaw tfal, mhux ħa ngħidu l-isma s-sibt toħroġ u tixrob xi tkun imbidu bejnietkom għax m'hemmx għalfejn. La darba tkun pregnant u mbagħad le. Imma tibdil żejjed taf ikollu konsegwenzi bil-kontra. Okej, okej, tajjeb ħafna. Dak huwa tippjana u tipprepara. Imbagħad x'issa la darba ta' dis-sena u
marna xilom xoġu pregnant, għemmek nibdew ċertu investigazzjoni. Un investigaw dejjem il-kopja. Tajib dan huwa punt importanti, mara li ma tistax toħroġ pregnant, ma jfissirx li l-mara għandha problema. Minħal-oħra, anka ma tansibu xi ħaġa ovvja fil-mara ħażina, jew ovvja fil-raġel ħażina, qatt ma ngħidu mela il-problema hija tar-raġel, il-problema tal-mara. Mara waħda u raġel waħdu ma jistgħux jagħmlu baby, mela l-problema tibqa' dejjem tal-koppja. Bħal f'kull ħaġa oħra, r-raġel huwa aktar sempliċi, u r-raġel nagħmlu sperm count jekk jew tajjeb jew ħażin. Tajb, jekk ħażin, u mbagħad nirreferu ħan speċjalista tal-irġiel li jibdew jagħmlu xi testijiet u naraw hekk hemm fejn ikkuraw. Illum ġata nafu li terz tal-problemi ta' fertilità fil-fatt ġej mir-raġel. Biżmien dal-perċentaġġ fil-fatt żdied. Fil-każ tal-mara hemm diversi fatturi fil-mara li jistgħu jikkontribwixxu biex ma jkunx qed jirnexxila. Mela għandna importanti li mara tovula li l-bajda ta' tagħha biex tiġi fertilizzata, mela għandna testijiet li nagħmlu fuq hekk. Bżonn li t-tubes li waslu l-isperma qrib il-bajda ikunu miftuħin. U dawn huma testijiet li nibdew nagħmlu pass pass. Mbagħad. Mbagħad skont il-problema tindirizza l-sitwazzjoni. Illum tisma' ħafna diskors fuq l-IVF. L-IVF huwa l-aħħar ħaġa li wieħed jagħmel. Ġieri qabel ma tasal għall-IVF, jekk hemm problema li mara mhix taqta' bajt, allura hemm mediċini biex ngħinuha taqta' l-bajt. Jekk ir-raġel. Hemm diversi soluzzjonijiet qabel. Hemm diversi soluzzjonijiet li nippruvaw qabel. Jekk inti r-raġel għandu sperm count li huwa mhux brillanti ma mhux orribbli, allura qabel l-IVF nistgħu nippruvaw nagħtuh ċertu konkoxxin ta' vitamini li tgħinu biex jimpruvja, jaqta' sigaretti, jevita li kollu ħafna sħana hemm isfel biex il-testikoli jaħdmu aħjar, hemm affarijiet oħra. U nistgħu wkoll nagħmlu xi ħaġa intervent ngħidulu IUI fejn inti nieħdu l-isperm tar-raġel u din b'injection inqedwa ġol-utru dirett. Biex hekk sperm illi miex daqshekk b'saħħitha nifranka la parti mill-vjaġġ qisu. U dika tiġi qabel l-IVF. Meta mbagħad neżawrixxu daw l-sistemi jew ikun hemm affarijiet bħal pereżempju tubes magħluqin. Tamam, mela meta tubes magħluqin impossibbli li l-bajda tintaqa' l-isperma ta' xejn tipprova waħdek. U mbagħad hemmhekk immorru għall-IVF. Proset. Issa, qabel ma nagħmel filmata xi nagħmel filmat dal-waqt. La darba l-mara toħroġ tqila. Kemm il-darba tittiġi għand gynecologist u xi trid tagħmel? Mela jekk m'hemmx problemi, ġeneralment aħna l-visti nagħmluhom kull erba' ġimgħat sakemm mara tilħaq 28 ġimgħa. U mbagħad kull 15 sakemm tilħaq 38 ġimgħa. Klassik li kienet kull 36 imma llum il-ġurnata ġebbidni anke sa 38 ġimgħa. U mbagħad kull ġimgħa sakemm teħles. Ah, li sbaħ biċċa dik, għax tgħid hija wasalt u ħlist. U mbagħad jasal it-twelit, issa t-twelit ħankellmukom dwaru dal-waqt ħa naraw dan il-filmat illi nixtieqna nixtieq minn hawnhekk nirringrazzja wkoll l-istaff tal-Mater Day illi ħallina nagħmluha din il-biċċa tax-xogħol, nixtieq ningrazzja lilek, nixtieq ningrazzja lil Rose wkoll ħa naraw dan il-filmat u mbagħad ħa nitkellmu fuq twelit naturali, twelit mod ċesarja u nkomplu din id-diskussjoni ħa naraw flimkien.
kemmu sabiħ dak il-filmat, vera, ek, emozjonanti. U għad speċir illi film jajni, għalli xanka urejna illi operazzjoni. Imma xorta se xaġa sabiħa, kienem bitweli. Naħseb li għalli disbuħ operazzjoni fil-fatt, għax flok tneħi xaħġa ta' marċ, ta' tibidu għal-ħajja. Ma tafx kemm wellit baby, su inti? Ma zzumx, rekord? Ma nistaqx noqgħod nikxef l-età jiena. Tikxef l-età bija. Tiftakar l-ewwel baby li wellit? Ilu ħafna. Jiena inni tabib issa ddieħel nagħla 25 sena. Kont bdejt mill-ewwel fil-gajni, l-housemanship tiegħi. Jiġri. Ilu. Ilu. Imma ma tiftakarx l-ewwel baby, di bħal l-ewwel bewsa hu. Ma tiftakarha. Tiftakarat jew? Niftakarat jew. Imma żomma rajna twelit. Ħan nitkellmu l-ewwel fuq twelit naturali. Il-maġġoranza ta' twelidiet isiru naturali. Jibda min jinfaqalu l-ilma, jibdew bil-contractions, jinu l-aħjar mod li jibda twelit. Mela, twelit l-aħjar li jibda huwa waħdu. Tajjeb. Jiġifieri kemm jista' jkun għandna nevitaw illi twelit jinbeda. Twelit li jibda waħdu ifisser li l-mara hija lesta biex twellet, mela l-noqta l-utru li hija struttura li għal 9 xhur sħaħ għamlet minn kollox biex iżomm il-baby ġewwa qed jinbidel u issa ħajbda jċedi ħalli baby joħroġ. U fil-fatt dan huwa importanti. Ċinti għandek l-utru li qed jikkontrakt il-muskoli tiegħu qed jafsu qed jibbuttaw il-baby l-barra. Imma għandek bżonn li l-bib ta' barra li noqta l-utru iċedi ħalli joħroġ. U din is-sintonija bej il-mod kif jikkontraktjaw il-mosels tal-utru. U li l-oqta l-utru iċedi ħalli joħroġ hija importanti ħafna. Mela proċess ta' ħlas li jibda waħdu huwa l-iktar proċess ta' ħlas li ċ-ċansiż huma li ħajjimxi sew. Illi ħajdu mill-inqas, illi ħajinvolvi l-inqas ħtieġa ta' affarijiet biex neħilu ġieħ. U minħabba fekk il-fatt li jdu minqas, u koll huwa tanqas stress fuq tarbija u minqas ċans illi baby dak li ngħidulu jgħajja waqt eħlas. Imma għalfej ċertu nies idumu u jgħaddu l-40 weeks u jgħaddu l-42 u twelit ma jibdix waħdu. Jeżistu kreaturi annimali illi għandhom il-tqala tagħhom bleżatt. Ma l-umani mhumiex. Jiġifieri fl-umani qed nitkellmu illi dak li ngħidu term, jiġifieri li pregnis li waslet u tista' toħroġ mingħajr problemi, jibda minn madwar 37, dak li ngħidulu early term, u jwassal sa 42 ġimgħa. Studji juru illi meta tqala iddum iktar minn 42 ġimgħa, hemmhekk ir-riski illi l-baby jintelef fil-ġuf huma xar darbiet iktar. Llum il-ġurnata nippruva kemm jista' jkun l-mara teħles sa mhux aktar minn 10 tiegħek fuq żmien tagħha. Da sekko. Imbagħad hemm iċ-ċesarji bħal dan illi rajna. Iċ-ċesarja hija major operation le għax inti taqsam flut wija lik, imma hija major operation. Imma sakemm tista' jkollok tarbija jekk inti kellek l-ewwel baby għal xi raġuni hom irid ikollha ċesarji. Tittara x'inhi l-ħtieġa taċ-ċesarja. Tajjeb, mela jekk inti kellek mara kellek qed teħles naturali, għalat problema illi baby għajja u kella bżonn ċesarja. Dak ma jfissirx li t-tieni tqala bil-fors ċesarja. U aħna nafu illi 7 minn 10 minn dawk in-nisa li kellhom ċesarja l-ewwel darba jeħilsu naturali. Ġiem hemm l-ebda raġuni għal fejn mara li kellha ċesarja waħda tikkommettiha għal ċesarja oħra. Sakemm ma kienx hemm raġuni speċifika li ħa terġa' tiġri. Jeżistu mbagħad ukoll dawk però illi għandhom bżonn ċesarja għar-ruġinijiet pjanati minn qabel. Bħal multiples breach pereżempju. Bħal breach. Però plasenta privja pereżempju wkoll anke breach ma jfissirx li in your second one ħad tkun hekk ukoll. Okej, da sekk. Però jeżistu pereżempju kundizzjonijiet flom li rendu ħlas normali ta' periklu. Ma dika tkun ċesarja l-ewwel darba u kemm ikollha u lit hekk ħad tkun. Dwar il-periklu minn darba l-oħra f'ċesarja. Pas-sinjura, dik iċ-ċesarja kienet it-tielet ċesarja tagħha. Ġi dik għalina hija ċesarja iktar komplikata. Għax inti kull darba li tidħol, il-ġisem
fejja billi waħħal fil-imkien. U minħabba fejk, kull darba li tidħol jizdit il-risk inti illi kollok twaħħil u intu t-opera t-kawza ħsara fil-buzjaq tal-pipi, jew fil-musrana, eccetera, eccetera. U koll inti minħabba li kull darba qed tagħmel inċiżjoni fuq l-inċiżjoni ta' qabel, u mhux qed ngħidu fuq il-ġilda, qed ngħidu fl-utru, dik kull darba tiddajjef iktar. Mhux hekk. Mela avolja mara ma tħallix tidħol fi ħlas meta għandek ċesarja pjanata, il-pressa li tiżviluppa ġol utru stess tikkawża strain ġibda fuq fejn kellek l-inċiżjoni ta' qabel. Mela hemm riskju wkoll illi dik l-inċiżjoni fil-fatt iċċedi. U dan dejjem jiżdied kull ċesarja li tagħmel. Mela aħna ġeneralment mara nofrula li pereżempju nagħlqu tubes biex ma tibqax toħroġ pregnant għal raġunijiet mediċi ma tielet ċesarja. Tielet waħda. All right. Ħansemmu ġiex insemmi ftit il-painkillers anke fi twelit naturali. Veru li l-baby għajja bija l-lom tista' tajja u ma tagħtix il-100% tagħha bil-painkillers? Mela, ejna raw xem l-ewwel. Eżatt. Mela hemm l-affarijiet bażiċi, tipo just li kollok support. Ok. Hemm min iħossu iktar komdu pereżempju jekk jidħol f'banju bl-ilma. U mbagħad hemm dawk l-iktar speċifiċi. Ġifieri pereżempju għandna l-petidin li huwa painkiller li ntuża mhux ġas fi ħlas, imma f'operazzjoni oħrajn, illi jingħata biex ineħħi parti mill-loġieħ. Għandu ħin speċifiku kemm idhom jaħdem. U nippruvaw kemm jista' jkun dak mantuħx jekk naħsbu li l-ħlas huwa imminenti li ħajġu dalwaqt. Għax, hemmhekk baby li twielet u l-om tkun għadha kif ħadet il-petidin, għandu tendenza illi ma jkollux daqshekk inċentivi l-baby biex jieħu n-nifs. Eżatt. Xi ħaġa li għandna mediċini biex nirreversjawhom imma nippruvaw nevitawha. Hemm il-gass, pereżempju, illi mara tieħdu waqt il-contraction biex eħeżatt. Però mbagħad ukoll għandna l-epidural. L-epidural hija forma tal-oppju li tingħata bejn l-irkikel tas-sinsa tad-dar biex traqqat in-nervituri ta' dik l-erja minn hemm l-isfel. Hija effettiva ħafna fil-biċċeqbi tal-każi u ma teffettwax it-tarbija, assolutament. Jekk inti tmart id-dentist u jtik il-loppju fil-ħanek biex iraqqalek il-ħanek biex jaqralek sinna, swaba ta' saqek tibqa' tossom. Tajjeb, ġifieri inti dak il-loppju jaffettwa l-erja fejn tajtu biss. Ok. U l-baby m'għandux komunikazzjoni ma' nervituri tal-om. Imma l-om tkun tista' tippuxja u tkun tista' tagħmel. Issa, mela. Epidural huwa sistema fejn inti tagħti l-loppju ftit ftit u tista' tibqa' ttieħ minn dan il-piper li jkun hemm fis-sinsla. Għax inti ma tafx eżatt kemm ħajdum il-proċess taħlas, allura ma tafx eżatt kemm ħaddum għandek bżonnu. F'ċesarja jkun ftit differenti, fil-ċara ngħidu l spinal hija doża li tingħata dak il-ħin u l-servik sa tej. Għax inti taf li f'ċesarja dak il-ħin ħadd tkun għamel ta' żgur. Mela m'għandek bżonn l-oppju kontinu. Fiħlas normali hemm l-oppju kontinu. Xiġri, la darba mara tinfetaħ kompletament u din hija sistema li nużaw lokalment. Li dvarja ftit, ħafna drabi minn kif tintuża barra. Li nagħmlu Malta huwa li naqsu dik id-doża biex il-mara tibda tħoss li tixtieq titqanżaħ. Eżatt, proset. U b'dak il-mod ma nżidux iċ-ċansis li mara ma jirnexxi li x'titqanżaħ sew. Proset. Tajjeb ħafna. Ġifieri hija xi ħaġa li qed tintuża ħafna sew qed tidra u. U jiena naħseb li sewwa li qed tintuża ħafna. Jiena nemmen ħafna illi mara għandha dritt tagħżel anka kif teħles, ġiena jekk mara tiġi titlobni għal raġuni mingħajr ebda raġuni ovvja li tixtieq ċesarja, jiena ħafna drabi nibgħat il-midwives biex ikellmuha anka huma, inkellimha jien ukoll fuq x'inhu huma l-benefiċċji ta' ħlas normali fil-każ tagħha li m'għandix bżonn speċifiku, però jekk tgħidli li jiena nixtieq ċesarja, nagħmilha, ma naħsibx li għandi dritt niddeċidi jiena l-mara kif għandha teħles. Ma xorta tinkoraġġix li jekk jistgħu jaklu naturali. Aha, iva. Eżatt, jagħmluha.
Tkellimna ftit fuq it-twelit, interessantiment, ħani, l-ħar mistoqsija sfortunatament għax il-ħin għadda wara li sar it-twelit il-mara. Meta għandha terġa' tmur għand gajni u għal xiex. U vera li kien jgħidu l-ewwel siġġimat nanti. Ah, l-ewwel siġġimat, ma sax ċal ma sax toħroġ, ma sax tagħmel hekk, ma sax tagħmel hekk għax ikollok fil-qabar ara kemm kienu gravi. Mela dik kien dik ngħaġġel mill-fatt li l-ewwel siġġimat għadna sal-lum inqisuhom bħala perjodu kritiku. Fis-sens illi hemm iktar riskju ta' infezzjonijiet, hemm iktar riskju ta' bleeding u hemm iktar riskju ta' trombosi. U f'dawk is-siġġimat mara għandha toqgħod aktar attenta. Mela jekk tiżviluppa jekk tara l dej ħafna dem għandha tmur tiċċekkja, jekk tiżviluppa deni għandha tara minn fejn u ġej. Għandha tevita li kollha x'taqsam għax l-oqta l-utru għadu miftuħ u hemm iktar riskju ta' infections. M'għandix tmur tom. Daw prekawzjonijiet għandhom jittieħdu. U ġeneralment għandha tmur għall-vista taċ-check-up u mbagħad wara 6-8 ġimgħat li tkun ħelset. 6-8 ġimgħat u mbagħad smear test meta jerġa' jsir. Issa, smear test b'mod tradizzjonali ġeneralment isir f'dik il-vista ta' wara ħlas. Mhux bil-fors neċessarju li jsir dak l-ismier. U nara aħna ngħidulu smier opportunistiku għaliex. Għax ġiet għall-vista aħjar tagħmlu milli tisparixxi dil-mara u titlef iċ-ċans. Però fil-verità nagħmluh ukoll x'afna drabi tkun għadda l-perjodu ta' sena minn minn tkun għamlet l-aħħar wieħed. Però mhux ta' bil-fors imma ġeneralment nagħmluh. Jien għandi mit mistoqsija x'insażik imma rridu xejthom għall-tnejn għax m'għandniex ħin. Waħda, mara tista' tinqawat ilha waqt li qed tagħti breastfeeding? Iva. Mela, mara li qed tibbreastfeedja biss, jiġifieri mhix tagħti botil ukoll. Il-breastfeeding qed isir mal-ġurnata kollha. Ġi mhux ekspressjat u mbagħad kien hemm perjodu ta' żmien twil fejn ma tax dirett mill-breast imma użat fi xkun. Dawk il-każijiet u mhix tara period ukoll. Mela mhix tara period esklusivament breastfeeding u regolari. Hija safe li ma toħroġ pregnant għal 98% 98% fl-ewwel 6 xhur. Mela, mhuwiex assolutament le. U l-lum il-ġurnata ħafna drabi jingħata xi botel ekstra, eċetera, eċetera. So f'dak is-sitwazzjonijiet imbagħad ma tibqax titqies bħala sejf li ma tistax tinqabad. Hemm xi ftit polemika wkoll fuq jekk tinqabad pregnant waqt li breastfeeding xi wieħed għandu jagħmel. Jiena nemmen jien ma nemmenx fil-fanatiċiżmu f'xejn. U tapplika wkoll għall-breastfeeding. L-istudji juru illi r-riski jiżdiedu għal tarbija fil-ġuf jekk ma tibqa' breastfeeding fil-fatt illi hemm xi ftit iktar riskju ta' miscarriage u illi tista' tidħol fi ħlas qabel iż-żmien. Mela aħna stimulation tal-tas. Aħna li qegħdin f'soċjetà fejn għandek aċċess faċli għal ħalib, għandek aċċess faċli għal ħalib nadif, eċetera, eċetera. Il-vantaġġi li tibqa' breastfeeding dak il-każ kontra l-fatt li qed tissogra xi ftit fejn ma naħsibx li huwa tajb. U jiena ninkoraġixxi l-pazjenti tiegħi biex fil-fatt jifqu breastfeeding li jafu li darba jafu li huma pregnant u jaqilbu fuq formula. Tajjeb ħafna u l-ħar mistoqsija li kelli għax smajtek issemmi li mara ma tistax tgħum wara, imma ġietni f'rasi jista' ġej is-sajfa u ħafna nisa pregnant, sakemm għandhom jifqu jmorru jomu. Ma m'hemmx tista' jibgħu jomu sal-aħħar net. U jekk għal pereżempju jinfaq l-ilma hekk ma tindunax. Di domanda komuni, ma tindunax. Mela, lo ħaġa jekk mara jinfaq l-ilma. Design fil-mija minnhom ġi disa minn kull 10 jitlu fi ħlas waħedhom fl-ewwel 24 sa 48 sija. M'hemmx freda kbira. L-ilma ħafna drabi ma joħroġ kollu f'salt, ġifieri inti titla mill-baħar, tixxotta u jerġa' joħroġ. Tal-film ma tantx jiġri. Ġi jiena nibqa' ninkoraġihom jomu sal-aħħar, fil-fatt mara tħossha l-iktar komda pregnant ġo l-ilma. Fejn hija neħħet il-wejt, jgħin ħafna għal darhom għax ikollok ħafna uġeħ fid-dar fit-tqala. Huwa eżerċizzju brillanti għax inti tista' tagħmel eżerċizzju fl-ilma u neħħejt il-wejt żejjed. Proset. Tajjeb, ħafna interessanti mens mela daw kollha li huma pregnant morru għomu kemm tifilħu għas-sajf, ħadd naqsu sħana u tagħmlu ħafna eżerċizzju, ningrazzjak ħafna li ħedimt magħna, kienet esperjenza sabiħa, ikollna xi esperjenza aħna nerġgħu nagħmluha. Għadna mill-lek invajtaw fuq il-televizjoni vera, grazzi ħafna. Nixtieq lek ħafna affarijiet sbieħ u
tal-ħin li tajtna kienet importanti ħafna li film jajni, għax kif għallunna ħafna nies, għallunna ħafna emozjonijiet, għax rġaw ġaw t-felit u għad b'dejdin niftakar ma sattwil t-tarbija tijaj. Ġiviri kienet ċaħġa sabiħagr, ħafna. Grazie ħafna, ħanif u għal-waqfa zaħira, għankomplu ma laħar mistina li dal-waqt wasanna fit-tmim il-program dak li jote, bomana. Over 100 years of goodness. Little bodies busy growing. They are great explorers, cute dreamers. Little rock stars, super achievers. Tantrum heroes. Finally, yes, Mom. Yes for healthy. Yes for nutritious. Get them started. What's better than improving your skin with natural active ingredients? The BioBalance new Back to Nature series synergizes the effects of herbal extracts, vitamins and minerals in the right proportions and combinations to provide the skin with intense hydration. Dermatologically tested, BioBalance formulas strengthen the skin's natural barriers and shield the skin against rapid aging. BioBalance new Back to Nature for visible, long-lasting results. Prisinutri enriches the nutrition of toddlers. Researchers have developed Optimal 3 ProNutra Plus to contribute to a healthy immune system and support brain development. To help your child to build his future. Optimal 3 ProNutra Plus. Your child's future starts today. Fil-fatt wasanna l-aħħar mistiedna, ħadd piċċir ħafna li jogħġobha tiġi Daniela biex nagħlqu dawn id-disa' xhur li tkellimna. Daniela kienet magħna fis-sajf ħadna dawk l-intervjuż li jurejna anke mat-tfal, kienu interessanti ħafna. Kif indan? Tajjeb ħafna. Kif tgħożok meta sara film bħal dak ta' twelid? Oh, ħafna emozjonijiet hux. Ħafna emozjonijiet tiftakar ovvjament. Tiftakar affarijiet. Huwa mument li għaddi mill-ewwel. Ija. Ma tibqa' tiftakru difiċli. U tibqa' tiftakru għal dejjem. Anka jekk affarijiet żgħar, dettalji żgħar, tibqa' tiftakarhom. Ija vera, l-ħares tinsa. Fil-fatt dan għaddew id-disa' xhur wasanna fis-sajf u tlabtek biex terġa' tkellimna fuq il-cards, fuq il-cards Happy Parent. Ija. Għaliex, issa jiġi żmien fej ħafna huma kontenti. Jiena, pereżempju, vera nħu li jifqu
l-iskola tfal. Ajman ħurruħ. Morru fuq. Jisna rutina differenti għall-inqasim. Immajna u naqra mill-li. Niddeja, nibadhom l-iskola u nħossni binqas ġen. Imma minna ħal-oħra wkoll. Għal-kem issa tal-lim tuqrajt li u importanti li ħossu on board u jisibu l-ħin u ma, imma xorta t-iddeja, tisma ma on board, ma on board, ġili u għal-kem jina t-neqba d-deja biex xol. Imma ġili veri ħossu on, għax tuħodhom il-bahar, un bat teblit, teblit tajdilom jifu. U xtaqtek t-kellimna fuq dawn il-kajdz illi jistaw ikunu soluzzjoni għalina u bħisibu tkun soluzzjoni. U fil-fatt naħdem anka fuq kards oħrajn, Claire. Ok, ok. Eventualment norjom l-ok u koll. Għalfej ħassejt il-bżon li għandek tamilom dawija, ħan ħan urru għom ikkara. Mela, bazikament, di ġit minn ħsib ordinarju li kelli jena bħala mami u mara ovvjament u koll tad-dara lavorja naħdem. Illi inkun nin-prepara li kell ta' filaxija. Għalija hija l-iktar naħseb parti tal-ġurnata fejn il-familja tingħaqad u tkun flimkien. U kultant kien hemm record moments meta aħna kienna f'temp ta' 5 minuti. Kulħadd telaq minn mal-mejda. Vera, ħadd ma bdejt ikkaċ. U inti bqajt bil-platti maħmuġin. Eżatt. U minn hemmhekk ġiddi l-idea illi speċi ta' dan il-mument tant sabiħ tal-familja kollha maquda mal-mejda, anka during the week mhux neċessarjament il-ħadd biss. Jew s-sibt. Xtaqtu li jdu miktar. Għalkemm hija diffiċli biex. Diffiċli, diffiċli. Però kien hemm minn ħadhom daw il-cards u biex nkun għatlek kollox. Jina l-iskop li għamiltu huwa li l-parents jitkellmu aktar mat-tfal. It doesn't need to be at the table. U fil-fatt hawnhi, pereżempju, għalli taf meta nużawhom għax aħna dejjem għaddejjin bġiri fil-karozza, pereżempju, meta nkun qed inwassala mid-dar għad-dottrina, pereżempju, or whatever, u naqbdu kardu noqogħdu nitkellmu fuqhom. The scope is connection. Din hija xi ħaġa li jiena nemmen ħafna fiha. Li aħna nikkonnektjaw mat-tfal, it-tfal jikkonnektjaw magħna u mhumiex cards biex jitkellmu tfal biss. Għax għandna misunderstanding kbir, illi aħna rridu l-tfal tagħna jkellmuna, però li aħna nitkellmu mat-tfal tagħna dik isa somehow isa falls off the cliffs u ma nagħmluhiex. It-tfal iridu jkunu jafu aktar fuqna, that is how we create connection. Il-verità dawn huma il-kunċett huwa sempliċi imma. Ħafna sempliċi. Qed naqra daw. Imma itik idea għax ġieli teħel. Ma tkunx taf se ma tkunx raħdem l-istess kif mort l-iskola, l-biporajt. Imma di pereżempju, if you could have a superpower, what would it be and why? Mhumiex kollha heavy illi inti ħassir taf God knows what fuq it-tfal jew huma fuqek, imma tsewwej to get talking, tiskanta minn domanda fejn tispiċċa b'xi ħaġa oħra kompletament differenti. Jiġifieri it's a nice way to connect. Di vera ħlu, would you rather live in a castle on a big yacht or on another planet? U dik ukoll turik mir-risposta li jagħtuk it-tfal speċjalment. Huma mod anke ta' kif naħseb you break the ice jekk qed tagħhom għaddejjin minn żmien diffiċli u minn żmien ta' fejn qed inkwieti u jista' jkun li għaddejjin. Iva, u fil-fatt jiena pereżempju mat-tifla li bħalissa għandha ħatalaq 12 il-hormones qegħdin all over the place. U every day għandna bad moments at some point in time għax tant tiġi affettwata minn ħafna affarijiet ta' madwarha. Ġieli nużhom ngħidha l-isma' niġbdu kard u noqogħdu nitkellmu. Qed tfakkarni f'xi ħaġa issa dal-ġimgħat riċenti rajt series ma' tfal ma nafx smajt bih 13 reasons why. Ija. Kienet tajba rawħ it-tlieta miegħi kien hemm xi xejni li pereżempju ma kinux adattati għat-tfal iż-żgħar, imma somehow ġri għal-kem najdu l-program bi mux tajibin li t-tfal jiddu maħfna fuq il-televizjoni, dan 13 Reasons Why kien a good tool biex aħna naqbdu discussion. Għalli xuwa 13 Reasons Why u għagravi, u vera, it's very sad. Iva, li għandu xaqsam bullying, right? It is, 13 Reasons Why. Din it-tifla kienet bullied and why she committed suicide. Iva. Which, li vera sad u vera ta' dwejja, għax ekspertċajna najdu, mamma miex serious, but ħallina hemm u il-sitwazzjonijiet huma realissimi. Daniela, ġifieri she was bullied continually, alla volja kienet ħelwa u hekk. U fir-realtà kieku kellna nidħlu f'kull storja fejn hemm bullying, l-affarijiet huma żgħar ħafna. Però meta inti bħal kull ħaġa fid-dinja tibqa' tagħmilha b'mod regolari
l-impatt huwa kbir. Rasiku. Imma li rrid ngħidlek semmejtu għaliex ġiri dawn huma mod tajjeb ta' kif tikkomunika. Jiena bdejna nara da' series għalkemm mhux dejjem ikolli ċans tikkomunika nħossni ħafna guilty. Dan is-series għalmenu kien mod ta' kif rajna flimkien, konna nkunu looking forward biex naraw. Vera ta' dwejja qed ngħidilkom. Però nissuġġerih illi jarawh. Illi jarawh. Però ngħidlek ħaġa, għax semmejt xi ħaġa li għalija importanti. Aħna naħsbu li biex nikkonnektjaw mat-tfal bil-forsi jrid ikun hemm ħafna kliem. Mhux neċessarjament. Tista' ssib xi ħaġa pereżempju bħal da tarawha flimkien u b'dak il-mod qegħdin tikkonnektjaw, jista' jkun programm pereżempju bis-fin. Okej, okej. U inti dak il-ħin huwa l-ħin fejn inti poġġejt mat-tifel jew mat-tifla u tara xi ħaġa flimkien. Tajjeb. U samtu xi ħaġa flimkien u tistgħu titkellmu l-għada fuqha di terġgħu. Jiġu mhux bil-forsi li tkun hemm ħafna kliem, ħafna confessions għajli xa taħseb, mux bil-forsi tkun hekk. Irrid ikollok a good mixture ta' ħafna ingredienti. Daniela, miegħek tkellimna fuq kemm importanti l-ħin, kemm importanti li tiddedika ħajtek. Inti temmen li darba li tiġi tarbija, tarbija tieħu over il-ħajja tiegħek and rightly so? Nemmen iva. Però nemmen ukoll li il-mother speċjalment għax jgħidu kif inhi as much as we would like to think li equality fija din il-ħaġa il-mams huma aktar imdaħlin fija, dik hija r-realtà, għalkemm jeżistu fathers li huma ħafna committed, għandha bżonn tieħu ħsieb lilha nnifisha. Għandha bżonn li ssib il-ħin għalija. U mhux dejjem ir-rutina tal-ġurnata għandha ddur madwar it-tarbija, tista' id-dur u d-dur madwar l-om. U tfal, għax huma żgħar u għadhom qed jikbru, jaddattaw malajr għal dik is-sitwazzjoni. Il-ħajja ma tix tibda u tispiċċa bit-tfal u ngħidha din il-ħaġa x'aħna ma nistgħux nagħtu mħabba jekk ma nafux nagħtu għalilna nfusna. Ġifier aħna ma naħdux sibtana ħadd ma jħossibna. Ma xtaqtek tispiċċa dan il-messaġġ għal dawk li qed jarawna li xiena dejjem ngħid qabel ma ġġibu tfal fid-dinja aħsbuha darbtej jekk minthom darba. Eżatt, jekk minthomx lesti illi u nixtieq nispiċċa f'dan il-messaġġ. Jekk minthomx lesti illi ħajjitkom iddur ma dawl it-trabija ħin ma ġġib xejn. U taqbel maħħa di l-ħagġa inti? Iva, jina naqbel maħħa u naħseb u kollu nal-qubija di vera, Kler, illi as parents aħna rridu niftakru illi aħna stess la ġibna tfal fid-dinja għandna bżonn noħorġu mill-comfort zone tagħna. Li jekk jiena persuna pereżempju għal-mod tal-argument ħanġib eżempju nistħi, ma nistax nibqa' ngħid għax jien nistħi. Għal uliedi jiena rrid nara kif ħanelb dik il-mistħija. Għax inkella dak li jiena ħanaddih lit-tfal tiegħi. Mbagħad ma nistgħux ingorru ngħidu da misti ta' da bil-kemm jitkellem, da jestaħbu warajja. Jekk lili jarani nagħmel l-istess ħaġa. Jiġifieri it calls for parents to be brave. Brava. Li joħorġu mill-comfort zone tagħhom, għat-tfal tagħhom u għalihom infushom at the end of the day. Għalhekk ħanerġa' nispiċċa b'dan l-appell illi t-tfal mhuwiex karozza illi inti mort tixtri u qatt tieħu ritratti magħhom. Tella fuq Facebook u fuq Instagram biex tieħu pjaċir, it-tfal huma ħafna ħjar minn hekk, aħjar tuża l-prekazzjonijiet neċessarji, aħjar ma jkollok tfal xejn jekk m'intix lest illi ħajtek f'ħajtek ħajġu huma l-ewwel. Imbagħad jilħu jikbru jekk il-bambin irid iżhom ħajjin, jitilqu u terġa' tieħu ħajtek lura. Ma inti biex tieħu deċiżjoni biex ikollok it-tfal titaħsibha darba darbtej tlieta tkun responsabbli. Tkun anke meta tagħmel taħsibha sew ukoll qatt minn tifi preparat. Ukoll ma tkunx u dan rajtuh b'ħafna intervisti li għamilna ukoll ħajġi xok fuqek aħseb wara. Aħseb wara jekk m'intix lesta. Jekk m'intix lesta u ħsibt li hija l-iktar ħaġa faċli. Mhijiex li tkun ġenitur mhijiex l-iktar ħaġa faċli. Anzi hija waħda mill-iktar affarijiet diffiċli, hija l-iktar waħda mill-affarijiet li ġiblek ferħ. Imma trid il-ħin tiegħek kollu hemm. Yes. Grazie Daniela, grazie minn qalbi ta' kemm ħedimt magħna dan tul dawn id-disa' xhur. Nixtieq nirringrazzja jien l-sponsors kollha li dejjem jemmnu f'dan il-programm ilhom snin magħna u dejjem jissapportjawna permezz tagħhom nistgħu nagħmluh. Nixtieq nirringrazzja minn qalbi lid-direttur f'dan il-każ huwa Jason, lid-direttur li ħadmu magħna, lil Lara, lil Lana, lil Caroline, lil Karen, il-makeup artist tagħna wkoll, lil crew kollu ta' One u lid-dirigenti ta' One li dejjem ukoll jemmnu.
nsemmu f'dan il-programm u nixtieq ningrazzja ħafna lilkom tal-kontu magħna dawn id-disa' xhur, awguri l daw kollha li ħajkollhom it-tarbija u l-mingħandu ma jafx u forsi ħajjiskopri ħajjerġgħu jsegwi jekk ilma minn jisom ħajjin sa Ottubru nerġgħu niddew programm ieħor Dak Li Jghodd fejn nitkellmu fuq tqala twelit u trobija. Tat-tfal tagħna. Grazzi ħafna Daniela. Grazzi ħafna lilkom u nisperaw li jkollkom sajf mill-isbaħ. Grazzi u lejli tajb il kulħadd. Il-programm imwassal lilek biex xewqa tajba ta' Pampers. Pemix, distributuri ta' Milupa, Bebelak, Aptamil u Palmers. Kerubino Limited, distributuri ta' Nok u Mustela. BioBalance. Plasmon. SMA Progress Kids. U Parentopedia.